Inqas minn 10% tal-popolazzjoni f'pajjiżna huma reġistrati bħala donaturi tal-organi. One Use żarrin il-unit fl-Isptar Mater Dei u tkellem mal-koordinatur ta' trapjanti Paul Kalleja li saħaq dwar il-bżonn li aktar persuni jsiru donaturi għaliex donatur wieħed jista' jissalva sa seba' ħajjiet. It-trapjanti tal-kliwi jsiru f'Malta filwaqt li trapjanti għal-organi oħra jsiru fis-Qallija. Pazjenti Maltin li kollhom bżonn trapjant ta' xi organu ieħor għandna arranġament ma' l-Italja fejn il-pazjenti Maltin wara li jkunu ġej skrinjati jitilgħu hemmhekk. Tul din l-aħħar sena saru 6 trapjanti tal-kliwi, 2 minnhom minn donatur tal-organi li miet fit-taqsima tal-kura intensiva tal-Isptar Mater Dei. Il-kliwi huma l-aktar organi li ssir talba għalihom u sakemm isiru l-operazzjonijiet, il-pazzjentina taw kura regolari. Bħalissa hu xi 300-320 pazjent li qed jiġu trattati f'dan il-unit. Madwar 100 minn dawn il-pazjenti nsabu fuq il-lista ta' stennija għal-trapjant. Ħajku qed isalva l-ħajja prattikament ta' 7 persuni oħra ta' li għaxix. Għax inti kull donatur ħajja qed iżewġ tikliwi, tajjeb, pulmun, il-qalb, il-fwied u l-korneas. U appella biex aktar persuni jirreġistraw ix-xewqa tagħhom li jsiru donaturi. Persuna mietet, sa il-differenza. Jekk tindifinx bil-qalb jew bil-kliwi jew le. Dawk li jixtiequ jirreġistraw biex isiru donaturi tal-organi jistgħu jagħmlu dan fuq is-sit elettroniku www.organdonation.gov.mt u jimlew il-formola jew inkella jiġbru l-formola tal-applikazzjoni tad-donazzjoni tal-organi minn kwalinkwe ċentru tas-saħħa. Min jirreġistra bħala donatur tal-organi jrid jkollu minn tal-inqas 16-il sena.